taħseb ftit u staqsi lilek innifsek, inti min tista' tkun taf, però sa madwarek xi darba oħra qalulek illi inti tonħor. U jekk dan huwa xi ħaġa illi idejqek, allura isma' ftit x'għandu xejdilna llum Dr. Godfrey. Mela. Jien naħseb li kulħadd xi ftit jew jonħor vera. Skont hemm ħafna raġunijiet għaliex tonħor, għax danna li trid tibda taħseb inti l-inħir x'inhuwa. L-inħir huwa ħoss li inti ma tisimgħux għax tkun rieqed u ħadd ieħor li jkun miegħek idejqu. U għaw min ġifieri anki koppji li jiżżewġu fl-iskri speċi jindunaw li r-raġel jonħol dak l-inħir kollu. X'imkien ikun hemm mhux forma ta' blockage għax il-ħoss jiġi milli l-arja li tidħol minn imnieħrek għal ġol pulmun. Tajjeb, qed sam place hawn f'xi post jew ieħor se ssib x'imkien fejn ikun imblukkat. Ġifieri mill-imnieħer biex niftehmu l-isfel hemm x'imkien li jkun. Mill-imnieħer l-isfel hemm x'imkien fejn l-arja mhux qed tgħaddi komda. Għax hekk inti imnieħrek komdu miftuħ. Speċi tieħu nnifs normali u ma tagħmel l-ebda ħoss. Imma ħafna drabi jekk ikun hemm l-ixken ħaġa. Però anke jekk ma tkun normali, hawn min jgħix jonħor mhux għax għandu rieħ jew għax mifguħ jew għax. Ma x'ikun imblukkat x'imkien. X'imkien imblukkat, x'imkien l-arja qed teħel. Jekk tibda mill-imnieħer, hawn min ikollu l-għadma fin-nofs tal-imnieħer għandna għadma bejn naħa u oħra. Hemm ta' min tkun aktar fuq naħa milli fuq in-naħa l-oħra. Titwielet deviate titsebtum. Tista' titwielet hekk biha. Tista' tkun għadek żgħir u taqla daqqa ta' bandla. Għax ħafna tfal jiġrilhom hekk ġifieri li taqla daqqa ta' bandla u mnieħrek minflok jiġi trid jiċċaqlaq daqsxejn la ġenba. Allura jkollok naħa dejqa u naħa wiesa'. Ma tkunx viżibbli ġifieri mhux xi ħaġa li minn barra ħadd tidher. Jekk tħares lejh minn hawn taħt iva tara. Tara naħa wiesa' ħafna naħa dejqa. Fis-sajds. Ħanittawwal naqfim nieħer. Ħares li l-istampa fis-sajds tal-imnieħer imbagħad hemm dawk il-turbinates. Dawk il-turbinates huma qishom għadam żgħar. Fl-imnieħer għadna tajjeb. Fl-imnieħer għandna dawk l-għadam żgħar li jkun fihom id-demm u qegħdin hemm biex l-arja li tidħol minn barra tixxarrab u tisħon biex tkun tajba għall-pulmun. Jiġifieri l-arja tidħol minn barra, tgħaddi minn dawk il-postijiet tal-imnieħer, hemmhekk hemm ħafna demm għaddej, id-demm ikun sħun u l-arja li inti tinħejja tkun arja sħuna u mxarba. Issa waħda mill-affarijiet illi ikonna fl-imnieħer, sawa kultant ikun hemm dawk il-nasal polyps. Forsi ġieli spajt bihom minn ibati b'allerġija. U jintefaħlu ikollu daw il-polyps l-imnieħer u bihom tonħor ħafna. Però dak tkun taf bihom għaliex ħafna drabi jkun ġibidlek l-attenzjoni għalihom. Il-persuna li inti tmur għandha meta ikollok l-inħir huwa xi ħadd li inti. Tajjeb xi ħadd li ear, nose and throat li huwa speċjalista li jinduna fejn qed jimblokka ruħu dil-arja li tidħol minn ġo mnieħrek għal ġo l-pulmun. Wara dawk l-għada miż-żgħar u mbagħad għandna it-tonsilli u l-adenoids. Ftemna. Tfal żgħar li jkollhom pereżempju infection fit-tonsilli, l-tonsilli qegħdin hemm biex jilqgħu l-infections tal-arja maħmuġa li inti tista' tinħejja. Wara hemm l-adenoids. U ġieli tisma' tfal li jitkellmu bħal meta titkellem minn imnieħrek għax ikollok l-adenoide. Daw l-adenoide mhux għax ikollok imnieħrek mifkuħ? Le, wara l-imnieħer hemm ċertu glandoli li jkomplu ma' tonsils. Sawa, li jekk jintefħu ikollok nasal voice. Sawa. B'dakkaw isek hekk. Titkellem isek b'imnieħrek biżdutek. Issa, mbagħad hemm il-saqaf ta' ħalqek. Il-biċċa ta' wara tas-saqaf ta' ħalqek fejn il-qampina dikha mhux ħadma, dikha tperper. Tajjeb. Issa, meta dik tkun qiegħda f'pożizzjoni ħażina bil-lejl, tagħmel dak la sejjes ukoll. Tarġa'. Tonħor ukoll. Jiġifieri isek min ikun rieqed ħdejk irid jiġbidlek l-attenzjoni jekk fejna fina tonħorx iktar tkun xwiċċek il-fuq jew tkun xwiċċek fil-ġenb jew. Issa ngħidu meta x'e nagħmlu biex nwaqfu dal-inħir. Tiħdaqqa ġo nofs ras. Kważi. ċajta goffa kienet dik. Però incidentalment qegħdin nirreferru dejjem għaliha bħala ir-raġel li jonħor, in-nisa ma jonħorux. Ir-irġiel jonħoru aktar min-nisa. Issa, biex nibilgħu meta xi ħadd jibla għandna set ta' muscles fil-griżem illi anki l-irsin
ma jgħidulek pereżempju meta torqod wiċċek il fuq tibla l-sienek, mhix tibla l-sienek għax l-sien huwa biċċa masil, biċċa laħam. Imwaħla ma' xeda tisfel. Tajjeb, illi jekk il-masil tal-insien ikun f'postu, l-insien joqgħod f'postu u dik il-parti fejjem il-blu tan-naħa tax-xelluk miftuħ, daka miftuħ. In-naħa tal-lemin qed naraw il-insien niżel lura u qed jimblokka il-pajp minn fejn tad-dilarja. Allora inti tibda tonħor hemmhekk. Tajjeb. Jiġifieri hemm dawn il-fatturi kollha illi jistgħu iġeluk tonħor bihom. Hemm ħafna raġunijiet għaliex tonħor. Issa bħal meta jkollok ħoss fil-karozza. Ikollok ħoss fil-karozza, tmur għand il-mekkanik tgħidlu għandi ħoss fil-karozza. Se jagħmel se jfittex biex jara minn fejn. Sewwa. Issa l-istess il-mekkanik li jkun tal-ENT tal-Nose and Throat se jfittex biex jara minn fejn. Biex jara fejn hu l-blokkiġ. Per naħseb rari persuna tirrikorri għand it-tabib minħabba l-inħir. Jekk ikun antipatku ħafna iva, jekk speċi tista' tagħmel xi ħaġa, tista' tagħmel xi ħaġa. Waħda mill-affarijiet, pereżempju, jekk ikollok l-adenoids, sewwa tista' tagħmel operazzjoni tal-tonsils and adenoids. Imma dik l-unika svantaġġ tagħhom l-adenoids le. Le, mhux dik, assolutament le. Pereżempju anke għall-polyps, il-polyps inaħħuhom illum il-ġurnata tmur għand xi ħadd tal-ENT, ikollok imnierek miżdud ma tistax tuħu nis b'xejn, tonħor kemm tista', tajjeb imbagħad tmur għand xi ħadd tal-ENT naħħilek daw il-polyps u tibda ma tonħorx. Tajjeb, jekk ikollok pereżempju ħafna congestion fin-nose, jekk ikollok ħafna congestion fin-nose, tista' tieħu antihistamines, tista' tlaħlaħ bil-ma bil-melħ, tista' tisprejja xi sprej f'imnierek biex dak il-congestion tnaqqasha, jekk tnaqqas il-congestion tiftaħ il-passaġġi, jekk tiftaħ il-passaġġi ma tonħorx. Għaliex it-tfal ma jonħrux ftit? Ja, t-tfal jonħru wkoll. Meta jkollhom ġifieri l-adenoids jonħru dejjem hu. Tajjeb. Hemm pereżempju mbagħad il-biċċa xogħol tal-insien, il-muscles ta' madwar it-throat, jekk inti tieħu pereżempju ħafna alkohol, tajjeb, jew tieħu sleeping pills, daka jirrelaxjalek il-muscles ta' throat. U dak l-insien li rajna fl-istampa, ejsu jaqalura jimblokka l-passaġġ minn fejn tuħu n-nifs u tibda tonħor. Issa xi tagħmel kemm il-raġuni semmejt għall-inħir? Għall-inħir hemm ħafna raġunijiet u għalhekk tmur għand tal-ENT biex isiblek ir-raġuni għaliex x'tista' tagħmel biex ma tonħorx. Issa waħda mill-affarijiet kif konna qed ngħidu huma decongestions tal-imnieħer. Tajjeb, għall-insien mbagħad tista' tajjeb ħafna drabi torqod fuq is-sajd għax hekk inti torqod wiċċek il fuq se tonħor. Issa biex torqod fuq is-sajd xemm. Sewwa, tista' inti għad it-teħdaqa biex tqajmu. Imma tista' tagħmel tennis ball pereżempju. Twaħħlu mal-piġama ma' naħa ta' wara biex meta tiġi biex titqalleb tħossok komdu terġa' toqgħod fil-pożizzjoni li kont. Imbagħad hemm oħra hemm body pillow li għandna l-istampa tagħha. Body pillow hija forma ta' mħadda li iżommok qejsek imdaħħal ġo fiha. Issa naraw l-istampa tagħha. U iżommok ġo fiha b'tali pożizzjoni li ma tistax iddur. Allora torqod dejjem ara kif inhi qiegħda. Dik biha jekk inti torqod la ġemba, biha ma tistax iddur lejn in-naħa l-oħra. Allora ma tonħorx biha hekk. Ma skomda, x'imbagħad tibqa' naħa waħda bil-fors tqum fil-għodu ċċongjat. Le, imbagħad fil-każ iddawara kollox. Id-dawar li mħadda n-naħa l-oħra, le? Di body pillow qiegħda apposta għal min jonħor u anke għan-nisa tqala, x'in nisa tqala mhux suppost jordu wiċċhom il fuq, suppost jordu la ġemba. Jiġifieri tajba wkoll għal meta l-mara tkun tqila. Tajjeb. Issa, mbagħad barra minn hekk l-inħir jista' jkun. Nitħaq, nimmaġina bħalissa kemm il-koppju qed tgħidlu Ġowi ej jisma' ħatara x'proġemnu paċenzja fik Meta xi ħadd jirrekordjak bil-mobile jirrekordjalek l-inħir. Ħalli tkun taf speċi kemm qed tonħor. Bil-lejl tinstema' aktar intensifikata wkoll, ngħidu kollox għaliex il-inħir matul il-ġurnata forsi taċċetta imma mbagħad bil-lejl f'dak is-silenzju ma tkunx tista' torqod u tibda tisma' xi ħadd jonħor tara ħafna iktar gravi. Tista' tellas il-ras tas-sodda wkoll. Jekk is-sodda tellaħ ħaftit minn naħa tar-ras, l-lsien ma jibqax jaqa' lura, jaqa' pjuttost il-quddiem. Fil-fatt waħda mill-affarijiet li wieħed jinnota meta xi darba tkellimna fuq care
of the unconscious patient li bniedem ikun barra minn sessieħ. Kif suppost iżommu? Mhux suppost iżommu ċul fuq, suppost iżommu la ġemba. Għalfej biex ikollu airway clear. Għax inti l-importanti meta xi ħadd ikun mhux f'sessieħ jew kella rieqed fil-fond tal-imotu manjera li ma tistax tqajmu. Mbagħad trid iżommu la ġemba biex ikun jista' jieħu l-arja fil-pulmun. Issa hemm min jonħor regolari, ġifieri waħda. U hemm min jonħor, u mbagħad jieqaf jonħor. Imma ma tgħidx għall-irwieħ waqaf jonħor. Le, għaliex għax ikun imblokka tant illi ma jkollux saħħa biex jieħu nnifs u dik jgħidula sleep apnea. Sleep apnea hemm tliet kwalitajiet ġifieri ta' sleep apnea, waħda minnhom hija obstructive sleep apnea, ġifieri tieqaf tuħu nnifs għax imblukkalek il-pajp tan-nifs. Imma attwalment il-persuna jekk tkun dejja ma tkunx qed tieħu nifs, ġifieri? Iva, attwalment ma tkunx qed tieħu nifs. Tieqaf tuħu nnifs, ġifieri jkollok nifs wara nifs wara nifs. U mbagħad ikollok perjodu kultant twil illi ma tuħux nifs fih. U mbagħad qisek tinħasad u tkompli tuħu nnifs. Issa dika ħażina ħafna, dika xi ħaġa li perikoluża u tikkura. Tajjeb, fil-fatt min ikollu din l-sleep apnea illum il-ġurnata għaw machines magna li tagħmilha qejsu bħal meta jtuk il-loppju. U di tagħtik positive pressure, ġifieri timbotta l-arja għal ġol pulmun u tkun tista' torqod lejl tajjeb għaliex għax hekk inti torqod b'dawn l-episodji se jinżillek ħafna l-ossiġnu tal-moħħ. Tajjeb, se tkun bej rieqed u bej imqajjem għax il-moħħ qisu jkun irid qisu jqum biex jieħu nnifs, mbagħad jerġa' jorqod, mbagħad jerġa' jqum biex jieħu nnifs. L-għadda se tkun ġurnata buġatt ta' ras kbir. Għax tkun għajjien. Ta' kuljum. Għax ma tkunx tajjeb. Din hija kondizzjoni li trid tikkura ruħha. Le, kondizzjoni trid tikkura ruħha. U hemm xi età partikolari li tista' tagħmel? Le, m'hemmx età partikolari, ma teżisti f'ħafna ġifieri fiż-żgħar u fil-kbar. Jiena dal-aħħar kelli persuna żgħira ġifieri li kellu dil-biċċa xogħol illi wara ftit ġifieri li indunat il-tfajla tiegħu speċi li kien meta jkun rieqed jibda jorqod u jonħor u jieqaf jieħu nnifs. U mbagħad sibna l-kaptu tagħha ġifieri u korreġejniha. U dan it-test isir l-isptar qed nassumi għax inti tkun li inti specialist irid jgħidlek x'inhu jiġri ma jiġrix, għax hekk li inti jgħidlek isma' hawn blockage għax għandek adenoids kbar, għax għandek polyps, għax għandek relaxation fil-muscles ma jaħdmux, għax għandek ġo qed tiġi pożizzjoni ħażina fil-fatt. Hawn straps għall-imnieħer biex iżommu miftuħin. Hawn straps għall-ġo biex iżomma magħluqa u tuħu nnifs minn imnieħer flok minn ħalqek għax l-insien iżommu f'postu. Tajjeb, hemm ħafna affarijiet. Hawn soluzzjonijiet. Hawn ħafna soluzzjonijiet li tista' tagħmel, imma din l-sleep apnea mbagħad laqas l-għada ma tkunx tista' pereżempju min isuq bassis pereżempju jew min isuq karozzi l-ġurnata kollha, ma tikkonċentrax. U komuni ġifieri qed tgħidli. Komuni mhijiex, ġifieri teżisti, ma komuni għax hekk ikollok daw is-sintomi u t-tabib jgħidlek speċi qisu everything qisu qed jipponta lejn dik il-ħaġa. Tinvestigaw, jekk tista' tinvestiga aħjar għax tista' tkun perikoluża. Fil-fatt hemm kondizzjoni ta' minn daw il-mediċini li qed ngħidu sleeping pills u hekk. Tajjeb, min jieħu ħafna sleeping pills jew min jieħu drugs, pereżempju, tajjeb, il-periklu ta' drogi huma li iraqduk. Iraqduk għax jaħdmu fil-moħħ. Il-moħħ jirrileksjalek il-muscles ta' throat, tajjeb, u mbagħad awtomatikament il-muscles ta' throat l-insien jaqa' lura jimblukkalek u tista' tmut ġifieri, tista' tifga. Tajjeb fil-fatt ħafna nies li imutu effett ta' drugs ikun inħabba dil-biċċa xogħol għax ikollhom sleep apnea. Ikunu tant mitlufin fl-irqad illi l-muscles ta' throat jirrileksjaw kompletament, it-throat jagħlaq u l-persuna ma tuħux nifs. Ġifieri dik il-kondizzjoni tal-sleep apnea. Ġifieri biex inkunu ċari, min jaf il-xi ħadd li aħna bdejnija naqra biċ-ċajt speċi min jonħor u min ma jonħorx. Jekk inti tara li l-partner tiegħek il-mara r-raġel, għax ħafna drabi huwa l-persuna l-oħra tiġbidlek l-attenzjoni, ma tistax tinduna waħdek, qiegħda tonħor jew qiegħed jonħor ma mbagħad ikun hemm dan il-perjodu ta' minuta tnejn kemm?
Jieqaf. Hekk qed ngħidu nitkellmu Mhux dwar. taqgħod l-istess 10 seconds, 30 seconds. Jiġifieri mhux kulħadd jieqaf l-istess kwantità, imma hemm min jieqaf sewwa. U mbagħad jerġa' jirrepeti u nnifsu u jerġa' jieqaf. U ħafna drabi daw is-cycles jiġifieri ma tistax ma taħdimx fuqhom għax l-għada ma tkunx ġurnata li tista' tikkonċentra, ma tistudjax, moħħok ma jaħdimx. Meta f'dak il-każ inti tipprova tinvestiga Tinvestiga kif ħaġa li tinjora. Le, mhux ħaġa li tinjora. Kif għadna li jekk inti tmur għand mekkaniku jsiblek minn fejn ġej il-ħoss, jista' jirranġah. U hekk tmur għand ENT specialist li speċi jgħidlek isma' il-blockage qiegħed hawnhekk jew il-blockage qiegħed hemmhekk. Tista' tirranġa accordingly speċi skont il-blockage li Biex kollok. inkunu onesti tista' tirranġa l-kwalità tal-ħajja tiegħek u tal-ħajja tal-persuna li qed torqod miegħek. Ħafna drabi, pereżempju, anke soldati, jiena qed naqra issa fuq għad il-biċċa xogħol, meta s-soldati jiġu enrolled, sewwa, jispiċċa jmur ġuvni li normali ġifieri qatt ma ta' każ li jonħor. Jispiċċa ġo kamra ma' ħafna ġuventur oħra u ma jħallihom xorqdu. Mbagħad isir xewxi raw kastu, speċi ħadd ma jridu. Da jisserra kif ngħidu. Ħadd ma jkun iridu għax speċi jekk inti tonħor. Mhix taddaħ għax niċċajtaw dwarha, però mhijiex taddaħ għaliex min ikun għaddej minna u dak li jkunu ħdejhom, ġifieri min għandu l-inqas dubju bħal qed jissuġġerixxi hawnhekk Dr. Godfrey investigawha ħalli hekk jista' jkun dejjem għall-aħjar. Mhux hekk hija noqogħdu attenti ħalli kemm jista' jkun dak li jkun ma jsofrix għal xejn. Dottore, grazzi, interessanti għal darb'oħra. Aħna għandna suġġetti jekk ta' naqra kurjużi x'nagħmlu ma nħallu f'idejkom jekk hemm xi ħaġa oħra. Ma naħsibx le. Ma jgħidulix li nonħor. Jien nonħor, pereżempju. Ma jgħidulix li nonħor, ġifieri s'issa nagħmel ħafna affarijiet oħra negattivi, ma nonħor les. Imma min għajmek imbagħad irrex jekk tbiddel il-pożizzjoni, jekk tbiddel il-pożizzjoni kultant ikun biżejjed. Isnivent x'ismu billej. Insellimlek u nirringrazzjak għal ġimgħatej oħra nirġgħu niltaqgħu. Sadattant aħna għandna waqfa verament qasira u nkomplu bil-programm tagħna.